Il-Kunsill Laburista ta' San Pawl il-Baħar u b'mod partikolari s-Sindku Laburista Mario Salerno baqgħu ma weġbux mistoqsijiet li dan l-istazzjon dwar il-bini ta' parkeġġ fil-lokalità ta' San Pawl il-Baħar fiż-żona tal-Erba' Mwieseb. Proġett li jidher li sar mingħajr il-permessi meħtieġa, anke jekk is-Sindku qed jgħid li kien hemm permess ta' Transport Malta u ma kienx hemm il-ħtieġa ta' permess mill-MEPA. F'dan il-każ isostni li kienet biżżejjed sempliċi notifika. Meta bagħatna numru ta' mistoqsijiet lis-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill Franz Kirkop fis-26 ta' Lulju li għadda, impjegata tal-Kunsill Lokali qaltilna li s-Segretarju Eżekuttiv jinsab indispost u kellu jirritorna lura fl-Uffiċċju Amministrattiv it-12 ta' Awwissu. Issa ddiet iktar minn ġimgħa u minħabba li bqajna mingħajr ebda tweġiba, dan l-istazzjon reġa' bagħat numru ta' mistoqsijiet lill-Kunsill Lokali dwar din il-kontroversja. Iżda l-Kunsill Lokali b'maġġoranza Laburista reġa' njora dawn il-mistoqsijiet u għażel li ma jweġibx. Dan minkejja l-wiegħda tal-Partit Laburista fil-manifest elettorali tal-Kunsilli Lokali illi min jagħmel ilment jew mistoqsija fi żmien 5 ijiem tingħatalu tweġiba dwar jekk l-ilment jaqax taħt ir-responsabilità tal-Kunsill x'ikun se jsiru sa meta. Il-każ reġa' tqajjem fl-aħħar laqgħa tal-Kunsill Lokali li saret it-tnejn propju minn kunsillier Laburista li staqsa lis-Sindku jekk hux minnu dak li ġie rappurtat li m'hemmx il-permessi neċessarji għal dan il-proġett li issa kważi tlesta. Is-Sindku wieġeb li hemm il-permessi neċessarji kollha, madankollu kif tispjega l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar Grazzjella Galja baqa' ma tal-ebda kopja ta' dawn il-permessi lil kunsillieri preżenti. Waqt il-laqgħa tal-Kunsill il-bieraħ infatti semma dan il-proġett kull ma ntqal li hemm il-permessi kollha però fl-ebda ħin ma ġew prodotti dawn il-permessi. Qalet li l-Kunsill preċedenti kellu proġett aħjar għal din iż-żona li iżda ġie mwarrab għal kollox. Sama wieħed jgħid ukoll li l-Kunsill preċedenti kellu proġett ħafna ikbar għal din iż-żona, proġett li fil-residenti kollha kienu konsultati, kien ħajkun hemm anke diversi ġenna fl-istess żona, però middera dan il-proġett ġie skrejpjat u minflok issa għandna biss parkeġġ. Il-proġett li dwaru nqalet din il-kontroversja suppost għandu jżid il-parkeġġ fiż-żona magħrufa bħala tal-Erba' Mwieseb. Il-permess għal dan il-proġett li wassal biex twaqqaċ int inqataw siġar u tneħħiet il-ħamrija ma jidher hemm kien fuq is-sit elettroniku tal-MEPA.